Skema ġdida ta' kważi €1,000,000 għal laqdiet volontarji ġiet varata mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. Imsejħa IVOS, Intergenerational Voluntary Organisation Scheme, immirata lejn it-tisħiħ tar-rabtiet bejn il-ġenerazzjonijiet differenti permezz ta' proġetti komunitarji mmexxija mis-settur tal-volontarjat. Fit-tnedija tal-iskema, il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Pace Paraskandolo għal il-Kunsill qed ikompli jsaħħaħ l-appoġġ tiegħu lejn is-settur volontarju fl-istess ħin jippromuovi l-involviment ċiviku ta' ġenerazzjonijiet differenti. L-għan ta' dan il-proġett din l-iskema li qed toffri sa' 900,000 bħala fondi huwa li tgħin il-laqdiet biex joħorġu bi proġetti, bi programmi, b'idejat illi jaqdu l-ġenerazzjonijiet żgħar, il-kbar, żgħażagħ, anzjani, proġetti fil-komunità biex ngħinu l-komunità tissaħħaħ, tintegra u wkoll neliminaw l-aspett ta' solitudni. It-tnedija tal-iskema IVOS saret mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia. Hija qalet li l-iskema mhijiex biss investiment finanzjarju iżda investiment dirett fin-nisġa soċjali tal-pajjiż. Qalet li permezz ta' inizjattivi bħal dawn qed titħaddem politika li tpoġġi lin-nies fiċ-ċentru li tħares lejn il-futur b'responsabilità u ambizzjoni. Kull proġett jista' japplika l-massimu ta' €30,000 fondi illi jinvestu direttament f'inizjattivi li jippromuovu s-solidarjetà, il-parteċipazzjoni u esperjenzi bejn il-ġenerazzjonijiet.